Il-Gvern se jkun qed jikkommetti miljun u 600,000 euro biex iwaqqaf struttura governattiva fih dan l-Awtorità Maltija Turiżmu li għandha l-għan li tħares il-Wirt Kulturali Taħt Il-Baħar. Dan l-investiment għandu l-ħsieb li jkompli jżid postijiet ġodda għall-eluf ta' għaddasa li jżuru l-Gżejjer tagħna biex jozzu f'siti għall-għaddasa. Il-Ministru għat-Turiżmu Konrad Mizzi ħabbar din l-inizjattiva waqt li kienet jindirizza l-Konferenza Internazzjonali Ewro li qed tittella f'Malta dwar it-tindif u l-ħarsien tal-oċeani. Inizjattiva li mis-sena d-dieħla se noħolqu struttura ġol-Ministeru ġdida li se tieħu ħsieb ċertu siti li għandhom valur ta' kultura u arkeoloġija u dive sites fil-baħar. Mizzi qal li din l-istruttura ġdida se tkun qed taħdem biex tistudja, tipproteġġi u tuħsieb il-wirt kulturali uniku li għandna fl-ibħra Maltin. Qal li din l-istruttura se tkun responsabbli wkoll mit-tmexxija ta' siti kulturali u storiċi taħt il-baħar, kif ukoll tippromovi kuxjenza akbar fost il-pubbliku dwar il-ġmiel ta' dawn is-siti. Dawn is-siti se jiġu iddokumentati, studjati u se jinsir aċċess għal dawn is-siti permezz ta' din l-aġenzija ġdida. Naħseb li dan huwa pass importanti. Il-Ministru għat-Turiżmu qal li l-protezzjoni ta' dawn ir-riżorsi kulturali mhux magħrufa se twassal biex jinħolqu siti ġodda l-għaddasa madwar il-Gżejjer Maltin waqt li se jkunu qed isaħħu l-prodott turistiku marittimu ta' pajjiżna. B'dan il-mod, il-Gvern se jkun qed jikkontribwixxi wkoll għas-sostenibilità fl-oċeani għall benefiċċju kemm tal-ġenerazzjonijiet preżenti u kif ukoll għal dawk futuri.